Konsulenza oħra l-eks segretarju ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb. Fil-fatt Tony Zarb issa hu konsulent fil-Ministeru ta' Turiżmu mal-Ministru Konrad Mizzi. Dan kien konfermat mill-Ministru Konrad Mizzi fit tweġiba l-mistoqsija parlamentari mid-Deputat Nazzjonalista Karol Aquilina. Il-Journal Times of Malta sussegwentement staqsa l-Ministeru ta' Turiżmu kemm qed jitħallas Zarb għas-servizz tal-pariri li qed jagħti u x'inhu l-qasam turistiku li fih Zarb qed joffri l-pariri esperti tiegħu. Madankollu dawn il-mistoqsijiet baqgħu mingħajr tweġiba. Fil-leġislatura li għaddiet Tony Zarb kien ingaġġat ukoll bħala konsulent ta' Konrad Mizzi meta dan tal-aħħar kien maħtur Ministru tas-Saħħa. Wara li Konrad Mizzi kien tneħħa mill-portafol tas-Saħħa wara li faqqa l-iskandlu Panama Papers, Tony Zarb baqa' jżomm postu bħala konsulent fl-uffiċċju tal-Prim Ministru. F'dawn l-aħħar ġimgħat Tony Zarb kien fiċ-ċentru ta' kontroversja meta ffilmat fuq il-midja soċjali qal li l-aqwa ħaġa fil-kontroversja dwar il-mafkar f'ġieħ Daphne Caruana Galizia kienet li l-ġurnalista mhux ġejja lura. Dan wassal biex l-Oppożizzjoni tippreżenta mozzjoni parlamentari sabiex ikun irtirat ġieħ ir-Repubblika li ingħata lil Tony Zarb. Min-naħa tiegħu ma tieħdet ebda azzjoni mill-Gvern kif Tony Zarb żamm ir-rwol tiegħu bħala konsulent.